Rapport tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri juri li repatriazzjoni ta' migranti regolari lejn il-pajjiż tal-oriġinu tagħhom minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea ma kienx waħda effiċjenti. Ir-rapport li fih kien membru rapportatur Dr. Leo Brincat jixed kif stati membri kbar bi preżenzi diplomatiċi qawwija madwar id-dinja xorta ma rnexxilhomx jaslu ma' pajjiżi terzi biex jieħdu lura liċ-ċittadini tagħhom. Kull sena mill-2008 l-hawn madwar 900,000 ċittadin mhux tal-Unjoni Ewropea jiġu ordnati jitilqu minn pajjiż tal-Unjoni Ewropea minħabba li jkunu daħlu illegalment. Madankollu inqas minn persuna minn kull 5 minnhom realment jirritornaw lejn pajjiżhom barra mill-Ewropa. Dan ifisser il-proċess ta' ripatriazzjoni tal-immigranti kien diffiċli għal kull stat membru, inkluż stati membri kbar li ta' kull sena jagħmlu kontribuzzjoni kbar f'pajjiżi tal-oriġinu f'forma ta' proġetti, investimenti u għajnuna umanitarja. Minkejja li ċokkon ta' Malta jagħmilha aktar diffiċli għal pajjiżna sabiex jirritorna migranti regolari lejn pajjiżhom, ir-ritorn ta' persuni barranin li jkunu f'pajjiżna regolarment huwa wieħed mill-pilastri ewlenin tal-politika tal-Gvern f'dan il-qasam. Fl-aħħar xhur il-Pulizija tal-Immigrazzjoni irnexxiela tirritorna numru mhux żgħar ta' migranti regolari li ma kellhomx awtorizzazzjoni sabiex jgħixu f'Malta. Fl-isfond tal-ostakli li ġabet magħha l-pandemija fejn jidħol li vjaġġar kien hemm ammont ta' ċittadini minn pajjiżi terzi li ġew ritornati lejn pajjiżi fil-lvant tal-Ewropa, l-Asja, l-Amerika Latina u l-Afrika. Huwa mifhum li ħafna minn dawn il-persuni huma immigranti regolari li waslu Malta bil-baħar u ġew ritornati wara li ġiet miċħuda t-talba tagħhom għall-ażil. Barra minn hekk kif tħabbar fil-budget għal din is-sena l-Ministeru għall-Intern is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi waqaf taqsima fih danu li hija responsabbli speċifikament mir-ritorn. Din hija l-ewwel taqsima tax-xorta tagħha u lan huwa wkoll issaħħaħ ir-relazzjonijiet mal-awtoritajiet fil-pajjiż tal-oriġinu. Ir-rapport tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri nnota li l-Unjoni Ewropea mhux dejjem tkellmet f'vuċi waħda ma' pajjiżi mhux imsieħba fl-Unjoni Ewropea. Intqal ukoll il-Kummissjoni Ewropea mhux dejjem għenet stati membri ewlenin mill-quta mill-influss ta' migranti fl-iffaċilitar tal-proċess ta' negozjati mal-pajjiżi li jkunu ġejjin minnhom l-immigranti. Il-Qorti Ewropea tal-Awdituri mbagħad qalet li f'ċertu sitwazzjonijiet fejn ir-renjat laqda f'pożizzjoni waħda u komuni kien hemm żblokk tas-sitwazzjoni fin-negozjati dwar ir-repatrijar tal-immigranti.